Fl-24 ta' Mejju tas-sena li għaddiet fl-eqqel tal-kampanja elettorali, il-Prim Ministru Joseph Muscat kien allega li kellu informazzjoni li l-whistleblower Russa Marija Efimova kienet parti minn azzjoni tal-Gvern Russu. Muscat kien qal li din l-azzjoni qed issir bitpattija għal meta l-Gvern Malti rrifjuta li l-flotta Russa tidħol fil-port il-kbir għal refueling. Aħna ġejna informati minn Security Services ta' pajjiżi oħra illi din l-istorja ġiet inventata wara li aħna rrifjutajna li nagħtu refueling lil vapuri Russi illi kienu sejrin is-Sirja. Għal-ħabta ta' Ottubru tal-2016, il-flotta kienet qed baħħar lejn il-vant tal-Mediterran biex tibbombardja qadiet tar-ribelli fis-Sirja li kienu qed jiġġieldu kontra r-reġim ta' Bashar al-Assad. Madana kollu l-inkjesta tal-Maġistrat Aron Buġeja ma sabet ebda evidenza tissostanzja teorija li kien allega Muscat waqt il-kampanja elettorali. Il-Gazzetta The Malta Independent on Sunday kwotat sorsi fih dan il-Pulizija li qalu li s-servizz ta' sigurtà f'Malta m'għamlux talba biex issir investigazzjoni dwar dan. Il-Gazzetta għamlet ukoll numru ta' mistoqsijiet lill-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Fost oħrajn staqsew jekk ħarġitx aktar informazzjoni minn dak li kien intqal iktar minn sena ilu. Mistoqsija oħra kienet jekk il-Prim Ministru għadux jissostanzja l-allegazzjoni li saret f'Mejju tas-sena li għaddiet u jekk sarux kuntatti diplomatiċi f'dan is-sens. L-Uffiċċju tal-Prim Ministru kien mistoqsi wkoll jekk l-allegazzjoni ta' tħir Russu kienx parti mill-inkjesta Igrant u jekk il-Maġistrat Aron Buġeja kienx staqsa l-Prim Ministru dwar din l-allegazzjoni. L-unika tweġiba li ngħatat lil din il-Gazzetta mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru kienet li l-investigaturi għandhom jitħallew jaħdmu sabiex jistabilixxu min kien wara dak li hu qed isejjaħ bħala frame-up politiku.